Matul l-ewwel xahrejn tas-sena jirriżulta li 19 il persuna twaqfu millina taw il-benefiċċji bħala ġenituri waħidhom, skont tarif moti fil-Parlament mill-Ministru Dolores Christina, id-Direttorat tal-Frodi ta' Benefiċċju Investigazzjoni sarreċ miegħu każ ta' ġenituri waħidhom. Minnhom ġew identifikati l-każi li ma kinux ġenwini u l-persuni involuti ma baqgħux jingħataw il-benefiċċji soċjali li kienu qed jieħdu bħala ġenituri waħidhom. Fit-tweġiba parlamentari separata, il-Ministru Christina qalet li s-sena li għaddiet instabu 150 ruħ jaħdmu waqt li kienu qed jirreġistraw għax-xogħol. Il-Ministru Christina żied tgħid li magħhom kien hemm 12-il persuna oħra li nqataw mir-reġistru s-sena li għaddiet talli ma ttendewx għas-sejħa mill-Ispettorat jew b'riżultat investigazzjoni mill-Korporazzjoni tax-xogħol u t-taħriġ. Fl-ewwel xahrejn tas-senantant, tarif mod fil-Parlament mill-istess Ministru jiżvela kif kien hawn 173 persuna li nqatgħu mir-reġistru minħabba raġunijiet varji. 105 każi seħħew f'Jannar u 69 ieħor f'Frar, 16 inqatgħu minħabba li nqabdu jaħdmu waqt li kienu qed jirreġistraw, 125 irrifjutaw opportunità ta' xogħol filwaqt li 33 irrifjutaw li jsegwu xi tip ta' taħriġ.